Il-preżentatriċi u membru tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Luis Tedesco sejħet lill-fazzjoni Busuttil bħala barra brigade. F'artiklu fuq The Times of Malta, Luis Tedesco li ġabret il-firem sabiex il-kap nazzjonalista Adrian Delija jibqa' fit-tmun tal-partit, attakkat il-fazzjoni Busuttil u akkużawhom li mhux biss iridu jagħmlu ħsara lill-partit, iżda għamlu għall-missjoni tagħhom li jqirduh. Jaqbduni dwejja kbar meta nara nies fil-Partit Nazzjonalista li qegħdin jagħmlu għall-missjoni tagħhom ikissru lill-partit. Fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew iddedikaw saħħithom biex ħolqu sitwazzjoni li minnha mhux se jerbaħ ħadd. B'mod ċiniku sejħet lill-fazzjoni ta' Busuttil bħala barra brigade. Dan għax fi kliema mhux l-ewwel darba li jagħmluha ta' ġaġġ ġuri u ma jirrispettawx il-veduti u l-opinjoni tal-maġġoranza. Hawnhekk hija ta' eżempju b'Adrian Delija li ġie elett mit-tesserati tal-Partit Nazzjonalista. Għamlu kemm felħu biex jimminaw it-tmexxija ta' Adrian Delija. F'kull pass li ħaw f'kull opportunità ddikjarat Tedesco li qalet lilha minn żmien Edifenek Adami tappoġġja lil-kap elett. Mhux għax dejjem kellha fiduċja għamja fil-kap jew għax kienet taqbel ma' kull deċiżjoni li tittieħed. B'referenza ċara l-eks kap Simon Busuttil, Luis Tedesco qalet li bosta deċiżjonijiet li ttieħdu fl-aħħar snin bħall astenzjoni fil-liġi tal-Unjoni Ċivili u deċiżjoni li naqdu mal-Partit Demokratiku ta' Marlin Farrugia kienu żbaljati u waslu għal telf kbir ta' voti. Qalet li dak iż-żmien dawk bħala li ma qablux ma' deċiżjoni ħżiena ma ħaslux il-ħwejjeġ maħmuġin barra u ma ħadmux minn taħt kif qed jagħmlu issa d-deputati qrib l-eks kap nazzjonalista. Żiedet li ironikament dawn in-nies li ħadu deċiżjoni ħżiena issa din jippuntaw subajhom lejn it-tmexxija ta' Adrian Delija. Hija żettajt li barra brigade qed tkompli tagħmel l-istess żball li tpersonalizza kull kwistjoni u sostniet li l-rwol tal-Partit Nazzjonalista mhux li jibgħat in-nies il-ħabs. Dan f'botta ċara lejn Busuttil li rid jitfal il-Prim Ministru lil martu l-ħabs dwar il-gidba Igrant. Luis Tedesco issiet li jekk il-barra brigade ma taddix tagħhom se jkomplu bl-istess tattiċi biex jagħmlu ħsara lil Delija. Qalet iżda li jekk jirnexxilhom ineħħu lil Delija, eluf ta' votanti nazzjonalisti se jħossuhom ingannati mill-Partit Nazzjonalista li l-ewwel qallhom biex jażlu l-kap tagħhom imbagħad għamlu minn kollox biex jimminaw l-għażla tagħhom. Fil-waqt li qalet li tkellmet dwar dan fil-Partit Nazzjonalista, qalet li l-barra brigade huma żbaljati meta jaħsbu l-opinjoni tagħhom hija l-istess opinjoni tal-Eruq Nazzjonalisti. 4 tim qabel jitlaqqa l-Kunsill Ġenerali, Luis Tedesco qalet li tittama li fl-aħħar il-fazzjoni Busuttil tisma'. It-tama hija l-aħħar li tmut. Nittama li l-Kunsill Ġenerali joffri tama lil dawk in-nies li bħali jridu li l-Partit Nazzjonalista jqum mill-ħsara kbira li saritlu. Nittama li jintbagħat messaġġ ċar lil dawk li naqsu milli jisimgħu. Nittama li din id-darba jisimgħu, kitbet Luis Tedesco, b'referenza għal fazzjoni Busuttil. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.